Miet anzjan ta' 72 sena li kellu diversi kundizzjonijiet mediċi u li kien infettat bil-COVID-19. Fl-aħħar jiem kienet jingħata l-kura fit-Taqsima tal-Kura Intensiva fl-Isptar Mater Dei. Fil-bulettin mediku ta' kull nhar ta' ġimgħa, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci spjegat li fl-aħħar sigħat fiequ 52 persuna mill-COVID-19 u feġġew 36 każ ġdid minn fost aktar minn 2400 test. Il-Professur Gauci tat trendi kont tal-każijiet fl-aħħar ġimgħa. Wieħed mill-akbar sorsi ta' każijiet din il-ġimgħa kien il-cluster relatat mal-istabbilimenti ta' divertiment f'Paċville. Huma importanti li jiġu kontrollati kemm mezzi ta' iżolazzjoni u kemm mezzi ta' kwarantina, ħalli jekk inti tikkontrolla wkoll dawn il-clusters li jkun hemm fil-familji. Nfakkarkom li aħna meta jkollna każ li huwa pożittiv, dawk in-nies li huma f'kuntatti magħhom nittestjawhom. Ħalli aħna nkun nistgħu naraw eżatt kemm kien kbir dan il-cluster, imma iktar u iktar ukoll dawk il-persuni li ġu pożittivi aħna nkun nistgħu intuhom il-kura li jkun hemm bżonn. Il-Professur Gauci appellat biex aktar minn qatt qabel nipproteġu lil dawk l-aktar vulnerabbli. Qegħdin naraw dik ix-xejra li konna diġà bdejna naraw fejn jibda jkollna ftit spillover għal dawk in-nies li huma iktar anzjani qiegħda tiġri wkoll. U allura hekk l-appell huwa li rridu noqogħdu ħafna attenti kemm għal-firxa li għandna fil-popolazzjoni tagħna biex kemm jista' jkun innaqsu t-trasmissjoni fil-komunità u wkoll li aħna jkollna n-nies vulnerabbli kemm jista' jkun nipproteġuhom ħalli huma ma jiltaqgħux mal-virus għaliex sitwazzjoni nafu li jekk il-vulnerabbli u l-anzjani jiltaqgħu mal-virus għandhom iktar ċans ta' komplikazzjonijiet. Il-maġġoranza tal-każijiet huma bi ftit jew mingħajr sintomi u qegħdin jirkupraw f'darhom stess. Oħrajn jinsabu l-isptar anke minħabba sitwazzjonijiet fejn il-persuna tkun tgħix ma' nies vulnerabbli. Fit-Taqsima tal-infezzjonijiet tal-Isptar Mater Dei hemm 4 persuni, fis-swali oħra hemm 3. Fit-Taqsima tal-Kura Intensiva hemm 3 persuni li jinsabu f'qada stabbli. Fl-Isptar Boffa hemm 17 il-persuna u fl-Isptar Privat ta' St. Thomas hemm 12 il-persuna.